Inselmilkom. Illum il-ħamis, 5 ta' Awwissu, nilqakom għal qudiesa Rożarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Bħallum, il-Knisja Kattolika tfakkar id-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Marija Maggiore f'Ruma. Din il-Bażilika hija meqjusa bħala l-ewwel waħda fost il-knejjes iddedikati lill-Madonna u għalhekk saret magħrufa bħala Santa Marija Maggiore. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Kif għadkom smajtu llum il-5 ta' Awwissu infakru id-dedikazzjoni tal-ikbar Knisja Marjana ġewwa Ruma wkoll iżjed waħda antika. Kien il-Papa Liberju li wara ħolma li kellu ma rifittex fejn kien waqa' s-silġ bejn 5 u 6 ta' Awwissu tal-1325. U sab li fuq l-olja tal-Esquilino, olja pjuttost importanti ġewwa Ruma, waħda mis-7 oljiet ta' Ruma, kien waqa' s-silġ. U s-sinjal kien għalih li hemmhekk jibni knisja iddedikata li dik li hija kollha sabiħa, kollha safja. Il-qudiem il-Papa Sistu III wara l-Konċilju ta' Efesu li ddikjara lill-Madonna Omm Alla iddedika din il-Bażilika u aħna qed nagħmlu propju din il-festa. Aħna għandna wkoll knisja ħelwa dedikata lill-Madonna tas-Silġ ġewwa Marsa Xlokk, mhux il-bogħod minn tempji antiki, Feniċi, Rumani u anke mbagħad knisja paleokristjani, veri knisja nisranija antika ħafna. Nitolbu din il-festa dedikata lill-Madonna biex aħna li nqimuha bħala Omm Alla jkollna wkoll il-faraġġ tal-interċessjoni tagħha. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu u l-qardisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Warrab minn quddiem għajnejk mulej l-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk dak li nagħmlu aħna, insalvaw bit-talb ta' Ibnek. Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien il-ġemgħa kollha ta' Wlied Iżrael waslu fid-deżert ta' Sin fl-ewwel xahar u l-poplu waqaf f'Kades u mietet Mirjam u difnu hemmhekk. Billi ma kienx hemm ilma l-poplu inġabru kontra Mosè u Aron. Il-poplu ħadha ma' Mosè u qalulu: mhux li mitna meta nqerdu ħutna quddiem il-mulej. Għala ġibtu l-poplu tal-mulej f'dan id-deżert biex immutu hawn aħna u l-bejjem tagħna. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex ġibtuna f'post mill-ar bħal dan, fejn ma jikber xejn, la qmuħ, la tin, la dwieli, la rummien u lanqas ma fih ilma tax-xorb. U Mosè u Aron telqu minn quddiem il-ġemgħa tal-poplu u marru ħdejn il-bieb tat-tinda tal-laqa. Inxteħtu wiċċhom fl-ard u deritilhom il-glorja tal-mulej. U l-mulej kellem il-Mosè u qallu:
Ħu l-ħatar u iġbor il-ġema intuħu karon u kelmu qudiemhom lill-blata u din tagħti l-ilma tagħha u hekk inti toħroġilhom l-ilma mill-blata u tisqi l-ġema u l-bejjem tagħhom. U Mosè ħal-ħatar minn quddiem il-mulej kif kien ordnalu u flimkien ma' Aron ġabar il-ġema quddiem il-blata. U Mosè qalilhom: Isimgħuni ja xewwiexa, aħna se noħorġulkom l-ilma minn din il-blata. U Mosè olla idu u ħabbat darbtejn fuq il-blata bil-ħatar u bdew ħerġin gliegel ta' ilma u xorbu l-ġema u l-bejjem kollha. U l-mulej qal lil-Mosè u lil-Aron: Għax intom m'emmintux fija u ma ħaristulix u dusiti quddiem Iżrael, intom ma ddaħlux lil din il-ġema fl-art li se nagħtihom. Dawn huma l-ilmijiet ta' Meriba fejn uliet Iżrael ħaduha mal-mulej u hemm tom prova ta' dusitu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bil-għena l-mulej, ħanajtu bil-feħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana ta' raddil ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għax hu Alla tagħna u aħna l-poplu tan-naġġ tiegħu. Illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuhiex. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu u staqsa lid-dixxipli tiegħu qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh: xi wħud Ġwann il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż Xmun Pietru u qallu: Inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: Ħini jint Xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rik dan, imma missieri li hu fis-smawwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-setat tal-infern ma jelbuhiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smawwiet. U kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawwiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawwiet. Imbagħad li d-dixxipli tiegħu wissihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa l-Messija. Minn dakinhar Ġesu beda juri lid-dixxipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm, isofri ħafna mix-xjugħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu u jgħidlu: Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu dar u qal lil Pietru: Itlaq minn qudiemi ja xitan, int fixkil għalija, għax min tqis il-ħwejjeġ ta' Alla, imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnattfu minnu bit.
Rari naqraw din is-silta b'mod sħiħ, ħafna drabi nieqfu fil-kelma sabiħa ta' Ġesu lil Pietru li jirrikonoxxi il-kelma tal-Missier permezz tal-Apostlu u jgħidlu inti tkellimtek għax imnebbaħ minn Missieri li hu fis-smewwiet. Mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma Missieri li hu fis-smewwiet. Imma Pietru ma tlumux li jibqa' jirraġuna ta' bniedem li hu. Meta Ġesu jibda jitkellem dwar il-ħtieġa li jbati li jkun miċħud li joqtluh u li jqum fit-tielet jum, xi ħaġa li ma setgħux jifhmu xi tfisser tqum wara 3 ijiem, ilumu Alla ħares mulej ma jkun qatt li jgħaddi minn għalik. Aħna nistgħu nirrikonoxxu fil-vuċi ta' Pietru anke l-vuċi ta' xi ħadd li jħobb tassew il-Ġesu, li ma jixtiequx jgħaddi minn tbatija kiefra, ma jixtieqx li xi ħadd joqtlu. Ma nistgħux inlumu lil Pietru għax qed jirraġuna kif nirraġunaw aħna. U r-raġunament tiegħu mhux ta' bniedem kodart, ma ta' bniedem li jħobb ta' ħabib. Ma Ġesu għandu kelma jibsa għal Pietru, inti tfixkil għalija. Għaliex Ġesu qed jifhem li dan li se jgħaddu minnu għarrida tal-Missier ma jridx li Pietru bl-imħabba tiegħu jidħol bejn ir-rida tal-Missier u l-ubbidjenza tal-iben. Pietru għaraf sew li Ġesu kien l-iben ta' Alla u Ġesu jikkonferma mhux inti Missieri, mela veru iben, Missieri għallek. Imma jiena iben, is-Sinjur Alla Missier u se nobdih. U allura anke jekk forsi jitkellemni bil-ton u bil-vuċi tal-imħabba, jien irrid nobdi. Mhux faċli nifhmu din il-ħaġa, mhux faċli. Iżjed faċli nifhmu lil Pietru ilum lil Ġesu u jgħidu Alla ħares jgħaddi minnek. Iżjed faċli, għaliex? Għax aħna bnedmin. Għandna bżonn il-qawwa tal-mulej biex nifhmu x'jiġifieri tobdi lil Missier sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. San Pawlu mbagħad ikompli jgħid imma Alla ollih u taħt l-isem li hu fuq kull isem. Għada niċċelebraw il-glorja ta' Ġesu fuq it-Tabor. Fil-Vanġelu ta' San Mattew din is-silta hija qrib ħafna ir-rakkont ta' trasfigurazzjoni. Jiena min jien għalik. Ġesu ma jaħbix l-identità tiegħu man-nies intimi ta' madwaru għalkemm jimponi fuqhom li ma jgħidu lil ħadd, imma ma jaħbilhomx ukoll li hemm bżonn jobdi lil Missier. Fl-ewwel qari smajna kemm gerger il-poplu ludi f'dawn il-ġranet kważi kuljum nisimgħu xi tgergira tal-poplu ludi, dejjem jibki jixher Mosè povru bejn Alla u l-poplu, kultant Mosè jirrabja mbagħad Alla jirrabja eżjed minnu. Tid-darba qlaħħa wkoll Mosè għaliex minflok ta' daqqa bil-virga fuq il-blata ta' darbtej. U aħna ngħidu kemm huwa aħraġ dan Alla ta' Mosè. Imma Alla ġie Ġesu Kristu jobdi lil Missier biex jgħidilna eżattament min hu dan Alla. Imma Alla li ma jċedi qdusitu lil ħadd. Jgħidha ċaru tont. Saħna kultant ukoll bħal poplu ludi ingergru, mhix biss inħabba sħana, ingergru. Nies ingergru, m'għandniex għalfejn nitkażaw bil-poplu ludi għax aħna m'aħniex aħjar. Nitolbu anke fid-dawl ta' dik il-kelma jibsa ta' Ġesu lil Pietru tlaq minn qudiemi ja xitan inti ta' tfixkil għalija, nitolbu biex aħna nitlu iżjed fl-ispirtu ta' Ġesu. Il-Papa Franġisku qabel tidħol fl-uffiċċju tiegħu Santa Marta għandu poster kbir, mhux żgħir kbir. Hemm miktub bit-Taljan vietato lamentarsi. Ma tistax tgerger.
Kultant ikolli tentazzjoni nagħmel xi ħaġa simili quddiem l-uffiċċju tiegħi hawnhekk il-Korja. Jew inkella nagħmel t-shirts. Jekk jogħġbok gergirx. Imma dina realtà fil-familji, fuq ix-xogħol, kull fejn hemm aħna l-bnedmin. Ma kieku niftakru f'din il-kelma ta' Ġesu lil Pietru jibsa, u anke Alla li qabżitlu ftit mal-poplu tiegħu u ma' Mose wkoll. Projbit li tgerger iż-żejjed. Xi ftit ma jimpurtax, imma żejjed kollu żejjed. Illum qegħdin infakru titlu sabiħ tal-Madonna Omm Alla, aħna fil-fatt nagħmlu la festa kbira ta' Omm Alla fl-ewwel ta' Jannar. L-ewwel ta' Jannar hija il-festa ta' Sitna Marija Omm Alla. U ftit tal-jiem oħra nagħmlu wkoll il-festa kbira tal-Għid tal-Assunta, meta il-mulej ħares lejn din il-qaddejja tiegħu bumli, safja, kollha mħabba, u ta' il-privileġġ ta' bina li ġisimha ma jarax it-taħsir u irxuxta bħalma għamel fil-każ ta' Ġesu. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tagħha lina l-ewwel nett biex meta jkunu attentati li ngergru ħafna, nippruvaw ngergru ftit. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ma tlumniex li aħna nirraġunaw ta' bnedmin li aħna, imma nitolbu l-mulej jagħtina wkoll qalb kbira li nifhmu li tiegħu anke fiċ-ċirkustanzi inqas sbieħ tal-ħajja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min qed jiffaċili tax-xandir ta' din il-quddiesa ta' kuljum, mhux biss it-tekniċi hawnhekk imma dawk li jgħinuna nhar ta' Ħadd, l-awtoritajiet tal-PBS, ta' TVM, u nitolbu biex il-kol kemm aħna nibqgħu inxandru il-ħniena ta' Alla u tasal fid-djar tal-poplu għażiż tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha tagħna, ma speċjali dawk li talbuna nitolbu għalihom, dawk li forsi qed isibuha diffiċli jilqgħu dan is-salib f'din is-sħana, f'dan it-temp naqra kiefer, mod speċjali għall-anzjani. U nitolbu wkoll għal dawk li qed iduru magħhom qed jieħdu paċenzja ċirkustanzi mhux faċli. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li telqu qabilna li raqdu r-raqda tal-mewt dawn l-aħħar sigħat u dawn l-aħħar ġranet biex intom mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Isma'na nitolbuk mulej. Ilqa' mulej it-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Sitna Marija. U għatina l-grazzja li aħna nqimuha bħala Omm ibnek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' ibnek, għatina l-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Aħna stess inkunu offerta li tibqa' dejjem qudiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa b'xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Unfaħruk imberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben l-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tjifset il-glorja ta' ġbubita taħt li d-dinja d-dawl ta' dejjem, Ġesu Kristu Sidna. Biħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitreqdu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet ma' serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna, waqt li bil-qima jintennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal: Ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqan hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna
bħalma naħfru li minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarmu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej aħna niċċelebraw it-tifkira ta' l-om qaddisa ta' ibnek. Intajtna semm il-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina l-qawwa tas-salvazzjoni.
bi Kristu si. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju għall-ommijiet kollha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missiena li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum maħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missiena li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum maħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għajt. Missierna li inti bismewwit tqaddis ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dejn. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan għall-wied ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewwit tqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubitna bħal ma naħfru lil minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Daw ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal. Missier eternal, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-Qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnista minal l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' Alpsafja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu itolbu l-Alla l-Alla għalina.
Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum, għada fil-għodu fid-9:30 ser inwaslu lkom qudiesa mill-Knisja Parrokjali tas-Salvatur f'Ħallija fil-festa tat-Trasfigurazzjoni tal-Mulej. Nistedinkom biex flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Insellmilkom.